From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Nisem tal-Missir, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Merħba l dawk kollha li qegħdin iseguna minn fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, mezzi soċjali. Illum il-Knisja tiċċelebra l-festa ta' San Ġagbu Apostlu. San Ġagbu li waħu San Ġwan u li Zebedew u li kien fl-imkien ma' Pietru kienu jakkumpanjaw lil Ġesu f'dawk il-momenti l-aktar importanti tiegħu. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija tal-mafla Alla ta' kemm il-darba ħna nqasnieh. Int li kollok tiba l-qajt il-foqra u l-mitinbin, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li sejjaħt madwarek il-bnedmin batuti u mwarba minn kulħadd, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li wett il-ħajja ta' dejjem il-kull min jemmen f'imħabtek u jwieġeb għalija, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla, flori ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' edha tajba. Infaħruk, nberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier tista' kollox. Mulej Iba waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja l-qattal tagħna. Int li jerfu l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, Għadek Lord Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu, fi glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox, inti qaddist l-ewwel ħidmiet tal-Apostli tiegħek bil-martirju ta' San Ġagbu. Wettaq wejn il-Knisja tiegħek bl-istqarrija u l-ħarsien tiegħu bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla. Miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, it-teżor tagħna qiegħed f'ġarar tal-fuħħar, ħalli bekk jidher sewwa il-kobor ta' din il-qawwa li ġejja minn Alla u mhux minna. Aħna minn kull imkien ninsabu mafusin, iżda maħniex. Mat-tnejn, imħasbin, iżda m'għandniex qalbna maqtuwa, ippersegwitati, iżda maħniex abbandunati, mixħutin mal-art, iżda maħniex meqrudin, f'ġisimna qegħdin dejjem inġorru il-mewt ta' Ġesu biex f'ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu. Għax aħna qatt li qegħdin ngħixu ninsabu dejjem mogħtija għall-mewt minħabba Ġesu.
biex ukoll il-ħajja ta' Ġesu tkun tidher fil-ġisem tagħna li jmut. Imma billi għadna l-istess spirtu ta' fidi li fuqu hemm miktub, emmint u għalhekk tkellimt, aħna wkoll emminna u għalhekk tkellimna għax nafu li dak li qajjem lil mulej Ġesu lilna wkoll għad iqajjimna flimkien ma' Ġesu u jressaqna qudiemu flimkien magħkom. Għax dan kollu minħabba fikom biex il-grazzja tilħaq ħafna bnedmin oħra u bekk jitkattar ir-rat ta' ħajr għall glorja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Salm risponsorjali min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Flimkien min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Meta l-mulej reġġa' lura l-imtarfin ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma. Imbagħad bid-daħq intela fomna u l-sinna inħall blajjat ta' ferħ. Flimkien min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu l-mulej magħhom, kbir femilu l-mulej magħna u aħna intlejna bil-ferħ. Flimkien min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Biddel mulej xortina bħal widien ta' negeb, dawk li jiżraw fid-dmuħ jaħsdu bil-ferħ. Flimkien min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. U sejjer imur jibki, iġġor iż-żerrija għaż-żrieħ, imma hu ġej lura jiġi jgħajjad bil-ferħ, bil-qatet fidejh. Flimkien min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Jiena żiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien resqet fuq Ġesu ommu li Zebedew flimkien ma' wlieda u xteħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid staqsija. U hi weġbithu, ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xellug fis-saltna tiegħek. Ma Ġesu wieġeb u qal: Ma tafux x'intom titolbu? Għandkom il-ħila tixorbuh il-kalċi li għandi nixrob jien? Għandna qalulu, il-kalċi tiegħi tixorbuh tassew qalilhom, imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xellug tiegħi. Din mhix ħaġa tiegħi biex nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom kienet imħejjija minn missieri. L-10 l-oħra meta semgħu dan, inkollaw għaż-żewġ taħwa, imma Ġesu sejħilhom u qalilhom: Tafu intom il-kapijiet tan-nazzjonijiet jaħkmu fuqhom u l-kbarat iħaddmu s-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk, imma min fostkom irid ikun kbir għandu jkun għaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod lil sir tagħkom. Hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Il-Vanġelu jgħadna kemm smajna, rajna xena li mal-ewwel daqqatajn tidher umana ħafna. Taqbes għaż-żewġ ulieda u tippreżenta talba tagħha lil Ġesu biex dawn it-tnejn Ġwanni u Ġakbu ikunu fuq il-lemin tiegħu u fuq ix-xellug meta jkun fis-saltna tiegħu. Iżda
ġesu il-loġika hekk taħdemu. Tgħid li trid tkun kbir, trid tiddomina u trid tkun fuq net u trid tkun b'saħħtek. Ma Ġesu ma jikkundannax din l-attitudni ta' din l-om. Però minflok ressaqhom biex jifhmu t-tifsira tagħha u talabhom staqsihom tifilħu tixorbu il-kalċi li se nixrob jien. Ma kinux jafu x'qed jgħidu imma qalulu iva. Il-kalċi tixorbuh imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin u fuq ix-xelluk mhux biċċa tiegħi. Miegħal dawk li għalihom kienet imħejjija. Il-kalċi tas-sofferenza illi tinbidel f'imħabba salvifika fuq is-salib. San Ġagbu li llum qed nagħmlu l-festa tiegħu, ir-relikwi tiegħu jinsabu f'Santiago de Compostela. Hemmhekk hemm ħafna devozzjoni kbira għar-relikwi ta' dan il-qaddis. U ħafna jmorru pellegrinaġġi għal dan il-post. U l-ewwel wieħed San Ġagbu illi ħalla ħajtu għall-imħabba ta' Kristu biex ixandar il-kelma tiegħu. L-ewwel wieħed li ħall martirju mill-Apostli. U xorob il-kalċi tal-mixja radikali wara Ġesu. U ma żilx il-kumdità imma li jimxi wara Ġesu sal-momenti anki l-aktar diffiċli. Daw kollha illi qed jisimgħu dan il-messaġġ fosthom tant morda li jinsabu fis-sodod jew inkella anki mhumiex fis-sodod. Dal-kalċi tas-sofferenza forsi jidher tqil u diffiċli. Huwa normali li tħoss il-biża' għax ġrat lili, se jiġrili, se jgħaddi minnu, u anki lejja tal-marda forsi fit-tul. Ma Ġesu mhuwiex il-bogħod minna, qiegħed hemm maqut magħna fil-fidi. U dak il-ħsieb iżommna maqudin, iżommna f'saħħitna, iżommna b'kuraġġ, jagħtina messaġġ qawwi u stedina biex l-istess marda tagħna naqduha mad-tbatija ta' Kristu. U li allura kemm il-darba naqduha mal-tbatija ta' Kristu u nagħtuha fini, nagħtuha ħsieb, nofru din it-tbatija għal dawk li għandhom bżonn, għal dawk li jinsabu l-bogħod mill-mulej, għal għajnuna lil tant nies li l-mulej qiegħed isejjaħ għalih u li ma jsibux il-kuraġġ biex iwieġbu għas-sejħa tiegħu u jħadnu l-ħajja saċerdotali u reliġjuża. U għal dawk li għaddejjin minn tant diffikultajiet u li m'għandhom ħadd min jitlob għalihom. Dik it-talba tiegħek issir tassew salvifika, qiegħda tifdi lill-oħrajn, qed tingħaqad ma' din il-missjoni ta' Ġesu li salvana. Walhekk illum hekk nitolbu ħafna l-mulej biex jagħtina l-kuraġġ bl-interċessjoni ta' San Ġagbu illi iddedika ħajtu biex ixandar il-Vanġelu ħalla ħajtu għalih. Biex aħna wkoll fil-ħajja tagħna narfu nagħmlu nimxu l-mixja tagħna. X'inhi huma x'inhuma d-diffikultajiet li niltaqgħu magħhom li ma naqtaw qalbna qatt, imma narfu li l-mulej qiegħed hemm jakkumpanjana. Il-mulej qiegħed hemm
li jtina l-kuraġġ l-għajnuna il-grazzja li għandna bżonn biex nibqgħu sħaħ fil-fidi tagħna u nkunu xhieda veri ta' dak kollu li l-mulej hu. Alla ta' mħabba, Alla tat-tama, Alla tal-fidwa u Alla tal-ħajja. Ħuti, m'hemmx imħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Bħalma għamel l-Apostlu Ġagbu fuq l-eżempju tal-Imgħallem Ġesu, inġeddu l-fidi tagħna billi nitolbu ngħidu ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Sabiex l-isfijiet bħala suċċessuri tal-Apostli jkunu dejjem lesti biex jagħtu xhieda għal Kristu, anki jekk ikollhom jixorbu il-kalċi tal-imrar u tal-mewt nitolbu. Ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Sabiex il-mexxejja tal-popli iġibu l-qudiem l-ugwaljanza aktar mill-ħakma u l-umiltà iżjed mill-qawwa nitolbu. Ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Sabiex dawk li jiddedikaw ħajjithom għal qadi tal-morda u l-fqar isibu faraġ fi Kristu li ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi nitolbu. Ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Sabiex aħna l-koll li konna s-sabar li nistennew bil-fidi u l-umiltà il-milja sħiħa tas-saltna talla nitolbu. Ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. U nitolbu għal dawk li talbuna biex nitolbu għalihom u għal paċi fid-dinja nitolbu. Ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. U Alla li fis-sagrifiċċju ta' ibnek l-Ażiż inti għallimtna mmutu għall-oħrajn biex ikollhom il-ħajja. Għatililna li naqduk b'qalb ġeneruża u li nkunu dejjem meħeġġa biex infaħruk li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missi li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej għall-merdi tal-passjoni li sofra ibnek biex isalvana, naddaf l-ispirtu tagħna minn kull teba u ilqa' s-sagrifiċċju għażiż li sejrin nofrulek fil-festa ta' San Ġagbu. L-ewwel wieħed fost l-apostoli xorob il-kalċi tal-martirju, kif xorbu Ġesu Kristu sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, bissir qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġita għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien noddulek ħajr. Inti rajta dejjem ma tħallix weħda l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli. Xi komplu reġgħuha dawk stess li ntqed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli maqtajja kollha tal-eżerċ tas-sema. Intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bl-għajda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewijiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewijiet.
imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, għal-ħobs ratti l-ħajr qasam dan id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara dik laħa l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxedda mad-dinja kollha. U taf li mħabba flimkien mal-Papaljun mal-Arċisqof tagħna Charles, Isqof Ġewli tiegħi u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna li l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajta dejjem li kien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp mal-Apposti u l-Martri, ma' San Ġorġ Spreka u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew issa nitolbu. Bit-talba li għallimna li mallem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew t-tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna daħra sejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jasslimu laqda li intrid fjal tidejxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa Ġesu Kristu. Il-ħaruf talla li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej id-doni qaddisa tiegħek kollna ferħana fil-festa tal-Apostlu San Ġagbu. Għamel li bit-talb tiegħu jidħol dejjem għalina quddiemek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Kisem tal-Missier, tal-Liben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana sma tabtan ħelesejn waqaf magħna, glorja l-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-btan Ġesu li twirita rina tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna. Eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbu kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. L-ewwel misterju minn tal-ferħ ta' l-Anġlu Gabriel ħabbar sitna Marija l-kella tkun Alla. Missina li inti fis-mewit jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek kull trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijak, imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijak, imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijak, imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijak, imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijak, imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek, mberkinti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek, mberkinti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek, mberkinti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek, mberkinti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek, mberkinti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li tweled għalina tkun bniedem bħalna. O Ġesu aħfirna dnubitna, ħilisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Tieni misterju minn tal-feħ tisna Marija Martezzu qariba tagħha Santa Elisabetta. Missina li inti fis-smewijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek, mberkinti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek, mberkinti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek, mberkinti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek, mberkinti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek, mberkinti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek, mberkinti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek, mberkinti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek, mberkinti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek, mberkinti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek, mberkinti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li tweled għalina tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħilisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Tielet misterju minn tal-ferħ, tessjoni ta' Ġesu Kristu tweled fl-art ta' Betlem. Missina li inti fis-smewijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek, mberkinti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek,
Berkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma u rina l-inti jomna għalik jismat tal-btan Ġesu li tulet għalina li tikun blidem bħanna. O Ġesu tijaj għafrinna d-dubitna. Elisna minnar tal-infern u l-ġena l-erbu kolla u speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Fraba misterju tal-fer, ta' Sidna Marija u San Giuseppe prezentaw il-binom Ġesu fit-tempju. Missina li inti bismewiti tqaddes ismek tiġi saltnatek ikkulli trid kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisambek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisambek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisambek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisambek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisambek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisambek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisambek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisambek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisambek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek berkinti fost nisambek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma u rina l-inti jomna għalik jismat tal-btan Ġesu li twilitani li tkun blidem bħanna. O Ġesu tijaj għafrinna d-nubitna il-isna minnar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Fl-ħames misterju tal-ferħ, ta' Santa Marija u San Giuseppe tilfu l-Ġesu u wara 3 jiem sabuħ fit-tempju jiddisputa mad-dotturi.
Nissina inti fis-smewit jitqaddas ismek, tiġi saltnatek kull irritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-munejmijek, berkinti fost nisam bek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-munejmijek, berkinti fost nisam bek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-munejmijek, berkinti fost nisam bek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-munejmijek, berkinti fost nisam bek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-munejmijek, berkinti fost nisam bek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-munejmijek, berkinti fost nisam bek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-munejmijek, berkinti fost nisam bek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-munejmijek, berkinti fost nisam bek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-munejmijek, berkinti fost nisam bek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-munejmijek, berkinti fost nisam bek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria al-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana. Slima lik dek nejdu li xaħna tulufnati u jiteb. Aħna li bkun u dan tadmu. Ejja mela fuq tatana daw għalejna dawk lajnejn tieku tal-ħnina. Urina wadan tuluflament il-ġesu frottimbirek tal-ġuftijek u għanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li twismewit jitqaddes ismek. Tiġi saret natek kull tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria al-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Jistruma jiddifuqhom, fil-paċi. ammen. Mulej ħnina. Mulej ħniena, Kristu ħnina. Kristu ħniena, Mulej ħnina. mulej ħniena, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qattal btana, Missier eternalla. ħenna lina, Ibenalla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu mqaddes Alla. ħenna lina, Ita mqazza Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om il-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja talla. itlob għalina, Om mit-tama. itlob għalina, Om liżjed safja. itlob għalina, Om liżjed nadifa. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok għaqal. itlob għalina, Xebba tistħoq kull ima. itlob għalina, Xebba tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħniena. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta malla. itlob għalina, Mera ta' dusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-feħtan. itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David.
Itlob torri għalina. tal-lavorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. tewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob sultana għalina. tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob sultana għalina. tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob sultana għalina. tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf tala li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf tala li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tala li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina Globalina għaddisom malla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tijek mulli għalla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħ u l-ġisem bl-interċessjoni tal-Mqazza Verġni Marija. Glorjuża, inkunu dejjem meħlusin mid-wejaq tissa u ngawdu li nata dejjem bi Kristu sidna. Amen. Talba l-San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern. Ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Amen. Talba San Giuseppe, Slimarik ħarries tal-feddej, u għarus tal-Verġni Marija, li l-ek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mijek Kristu trawem bħala rigal adult. Om għaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, l-għandna l-grazzja l-nina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazzju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Ġagbu, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li jimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk nħossu fina bla qiegħda dak li ħfitinna l-fidwa tiegħek tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu,
Imbirka l-kbirhom Talla Marija Santisma. Imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Wom. Imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha. Imbirek għala flanġi u l-qaddisin kollha tiegħu.